Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem kontra l-proposta tal-kap tal-Oppożizzjoni dwar it-tieni pilastru tal-pensjoni. Dan waqt li kienet jindirizza il-Kungress Reġjonali f'Għawdex. Aħna ngħidu b'responsabilità le mhuwiex il-waqt l-ekonomija m'għandix tgħaddi minn dan kollu, il-ħaddiema u l-familji m'għandhomx jgħaddu minn dan kollu, in-negozji m'għandhomx jgħaddu minn dan kollu. L-Oppożizzjoni ħarġet b'din il-proposta wara li vvutat favur it-tielet pilastru tal-pensjoni iżda qalet li dan mhux biżżejjed. It-tielet pilastru tal-pensjoni jagħti lok biex min kapaċi jġemma pensjoni privata titnaqqaslu t-taxxa. Min-naħa l-oħra, it-tieni pilastru jfisser li bilfors irid ikollok pensjoni privata u għaldaqstant tiżdiedlek it-taxxa. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal ukoll li hemm bżonn li s-sistema tal-bolla tkun imsaħħa biex bekk igawdi minnha il-poplu Malti. Żied li l-Partit Nazzjonalista għadu ma jistax jifhem ir-roħs fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma, filwaqt li saqsa x'inhi r-raġuni li l-istess partit nieda 10 fora u li l-ebda wieħed ma jikkonċerna s-settur tal-enerġija. Fakkar li fis-seduta ta' tnejn se ssir diskussjoni dwar l-impjant il-ġdid tal-gass, fejn se jkunu qed jingħataw iżjed dettalji. Waqt l-istess Kungress, il-Prim Ministru Muscat tenna li dan il-Gvern huwa kommess li jwettaq dak li wiegħed, anke permezz tal-budget li se jkun imħabbar ix-xahar id-dieħel. Ħankunu qegħdin nagħmlu dan biex inkomplu nsettqu l-ottimizmu, biex nippromovu il-bżulija, biex naraw illi naqtaw l-abbużi, biex naraw illi nkomplu nkabru l-ekonomija.